għana minna ħata għana naqsmuħ f'żewġ partijiet. Bħala ju għanien ovvjament, nibqaw nifukaw fuq dak li huma kondizjoni tal-ħaddiema għax dik hija l-operazzjoni tagħna għalfejn qegħdin hemmhekk. U fil-fatt aħna d-diskussjonijiet kollha se nkunu qegħdin nagħmluhom f'Memorandum of Understanding fejn imbagħad ovvjament nistiedmu gvern biex niffirmaw dan il-Memorandum of Understanding flimkien. U għax hu għandna wkoll li naraw li dak li hemm f'ftehimiet oħra bħal ftehim taċ-ċivil irridu nimplementawh. Però naħseb fid-daw ċirkustanzi anka dak li għaddejf bħalissa b'mod pubbliku ġenerali, tajjeb li l-gvern ukoll jippubblika il-ftehim li hemm mal-privat. Dan għaliex? Għaliex ovvjament meta joħorġu ċertu diċerji, anka x-xogħol li tkun għamlet l-istess union jibda jieħu sfumatura ħalajtek griża. U allura importanti li da jsir il-pubbliku fl-aħħar mill-aħħar jikkonċerna din hija s-saħħa tikkonċerna l-pubbliku kollu Malti u Għawġi. Kemm intom il-bogħod jew viċin li jkun hemm ftehim konklusiv imma. Jena naħseb li dament li l-gvern minnaħħa tiegħu musa jsib ħanajtek musa jkun qed jagħmel xi reżistenza fuq dawn il-punti li għadni hemm semmejtle, naħseb li ma nkunux qegħdin il-bogħod milli jkun hemm ftehim. U għalikom komdu li ħaddiema tagħkom kategorija ta' ħaddiema li tirrappreżentaw intom se jgħaddu minn taħt il-gvern għal taħt entitajiet privati. Mhijiex eżatt meta wieħed jgħid ħajgħaddu minn taħt il-gvern għal taħt il-privat. Jiena qegħdin ngħidu li l-ħaddiema ħajkollhom l-opportunità li jibqgħu tal-gvern, però ovvjament jekk ikun hemm opportunitajiet fil-privat ikun jista' jopplikaw għalihom ukoll. Ġala darba li ħaddiem forsi jkun jixtieq jirriverti lura jmur lura, dan jista' jagħmlu wkoll. Ġifieri l-agreement huwa wieħed flessibbli u jagħti dan iċ-ċertu tip ta' manovrabilità wkoll. Probabbli inti taf aktar minn naf jien fuq dan is-suġġett. X'inhu l-vantaġġi u l-iżvantaġġi li taraf tal-ftehim? Il-vantaġġi li hemm huwa li suppost meta inti għandek public u private isimgħu minnha li l-gvern iżhom il-kontroll tal-servizz tas-saħħa, dik hija importanti ħafna u dik li l-UHM qiegħda teżiġi u tibgħat bħala messaġġ, imma qed istieden il-privat biex tu embark ħanajdu hekk u jġib l-investiment tiegħu, jġib il-kapital tiegħu biex jinvesti. Dak huwa vantaġġ fejn inti allura tista' tara ċertu żviluppi jsiru iżjed malajr. Ovvjament l-iżvantaġġ li nista' nara huwa jekk dak kollu li qbilna fuqu ħin ma jinżabx. Jekk jiġri hekk, naħseb li ma UHM ikun ilu problema.